Bilwieni koloriti fuq it-tabut abjad il-kelma papa u mama. Emozzjonijiet ta' familja li tilfet lil dan it-tifel fi traġedja tal-ħadd li għadda f'Baħar iċ-Ċar. Sib filgħodu ngħatat l-aħħar tislima li ċkejken Dzejlen fil-Knisja tal-Gargur, ċelebrazzjoni li fiha tfakru l-memorji sbieħ ta' dan it-tifel li ħajtu ntemet ħessrem fl-età ta' 6 snin. Fil-Knisja pakjata ħafna kienu dawk li selmu lil dan it-tifel maħbub minn bosta li miet fit-traċedja f'età daqshekk tenera. Dan il-mument qed jgħidlilkom Franċeska u John Paul ma pa striħu minnkom ukoll għax għamiltu ħafna miegħi u mis-sema fejn qiegħed nitlob għalikom u għal ħuti. Dawk li attendu għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Dzejlen kienu mitluba jilbsu abjad u blu, il-kuluri deskritti mill-qraba tiegħu bħala l-aktar li kienu jirriflettu il-kuluri tar-ruħ pura u l-ferħ il-ġab miegħu f'din id-dinja. Diversi kienu dawk li ntlaqtu mill-kliem mimli emozzjoni ġej minn fomm il-qraba tiegħu l-aktar il-ġenituri li spjegaw li minkejja li żmien magħhom kien ferm qasir bil-ħajja maħsuda daqshekk malajr, l-ispirtu tiegħu se jibqa' jgħix flimkien magħhom għal omorhom. Intant, minflok fjuri, waqt iċ-ċelebrazzjoni ntalbu donazzjonijiet favur proġett speċjali kif mistenni jinbena dak li qed jiġi msejjaħ Dzejlen's Playground mill-iskola Hand in Hand. Skola fejn dan iċ-ċkejken kien qatta ħafna mill-ħin tiegħu sabiex il-ferħ, daħq u lob ta' tfal l-oħra dejjem jibqgħu jfakru isem Dzejlen.